Bejn il-ħamis u l-ġimgħa aktar minn 2100 persuna se jirċievu il-fuq minn 3 miljun euro bejniethom fi 8 sena konsekuttiva waqt li l-Gvern serġa' jindirizza anomaliji tal-passat dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon. Ġie spjegat li f'dawn il-pagamenti hemm 5 skemi, 13 persuna se jieħdu bejniethom aktar minn 220,000 euro permezz tal-iskema tal-ex apprentistati u studenti ħaddiema li daħlu mal-Gvern wara Jannar tal-1979. Din l-iskema tot għal dawk li għadhom jaħdmu u għalhekk dawn se jibqgħu jitħallsu sa meta jilħqu l-età tal-irtirar. Kważi 1500 persuna se jitħallsu bejniethom aktar minn 775,000 euro. Kif se tkompli l-iskema għal dawk l-ex membri tal-korpi li wara sabu impjieg fis-settur pubbliku. Ma dawn 108 persuni oħra se jirċievu bejniethom aktar minn 480,000 euro fl-iskema tal-ex ħaddiema tal-Gas Board u għall-apprentistati tal-Malta Electricity Board li kienu inaqdu mal-Kooperazzjoni Eni Malta fl-1977. 142 persuna se jibbenefikaw aktar minn 625,000 euro bħala parti mill-iskema li minna jibbenefikaw grupp ta' ex ħaddiema li daħlu mal-Korporazzjoni Telemalta bejn Jannar tal-1978 u Jannar tal-1979. Dan fil-waqt li 385 persuna se benefikaw minn kważi miljun euro permezz tal-iskema għal persuni li kienu f'impjieg mal-Malta Dry Docks u l-Malta Shipbuilding li ġew ittrasferiti fl-2003 mal-IPSL. Ġie spjegat li dawn il-persuni eligibbli se jitħallsu direttament fil-kont bankarju tagħhom. Il-Ministru Falzon sostna li l-Gvern qed iżomm kelmtu u b'dan il-pagament l-investiment tiegħu fil-ġustizzji tal-passat se jkun tela għal aktar minn 88 miljun euro wara din il-ġimgħa. Mhux biss minn sena li qegħdin nagħmlu ħlasijiet imma minn sena qed nżommu kelmna. Kelma li tajna li nagħmlu tajjeb anomaliji minn ġustizzji tal-passat u hekk għamilna. Issa diġà tħallsu 85 miljun, dan il-weekend se joħorġu fuq 3 miljun euro oħra u għal-Gvern li dejjem qiegħed hemm man-nies. U minkejja li jkun għadda żmien fejn naraw li hemm anomaliji u inġustizzji se nibqgħu nagħmlu tajjeb għalihom.